Ftit li xejn nisimaw fuq il-familja ta' Dun George. U ftit huma dawk li jafu li Dun George għal snin twal kien jaqsam daru maħuh Bertu u oħtu Carmela li baqgħu maż-żewġux. Iktar tard, Nelly Bartolo, soċja tal-mużew, kienet tuħsib lilu u anke lil-ħutu. Il-familja ta' Dun George, bħal kull familja oħra, għaddiet ukoll minn mumenti ta' tbatija. Meta xxieħ lil-ħut Dun George, Bertu, kellhom jaqtgħu l-issiequ minħabba d-diabete. Dun George qabel joħroġ iqaddess, kien jagħti ħarsa kollha ħnina lejn ħuh u jgħidlu bil-mod: Bert, hu paċenzja bis-salib li għandek, jiena nitlob għalik fil-quddiesa. Dun George kien iħoss ħafna l-ħuh u kien iħoss ukoll it-toqol ta' tbatija li kien għaddej minnha ħuh. Infatti, fitwa personali li huwa kiteb lir-Rakela Camilleri, superjura minn Għawdex fl-24 ta' Mejju 1956, huwa alla narfek li jinqiet fistat ta' diżolazzjoni għax bqajt waħdi d-dar. L-ħija Bertu, bl-ordni tal-professur, ħadneħ l-isptar l-operazzjoni, tuħ ta' siqu l-oħra, u din l-operazzjoni għadu ma' mililux il-professur. Huwa jkompli jikteb u jgħid: huma tant prezzjużi s-sofferenzi, iżda l-kemm l-ispirtu huwa lest, il-laħam huwa dejjem marid. Nitolbu kitlob il-ħanin Alla l-fejqan tiegħu, tassew ukoll hu deżolat u mnikket waħdu fuq is-sodda fl-isptar. Ħafna drabi naħsbu li l-qaddisin ma kellhomx mumenti diffiċli fil-ħajja tagħhom u li kollox kien ikun faċli għalihom, imma hawnhekk naraw li l-qaddis Malti esperjenza bħalma nesperjenzaw aħna l-koll mumenti diffiċli u tadbatija li jġib miegħu il-mart. Imma minkejja kollox huwa jibqa' jafda fil-ħnina tagħha. Għalhekk ejjew fuq l-eżempju tiegħu nerfgħu s-slagħleb tagħna bil-kuraġġ u bit-tama sħiħa fil-qalb ħanina tagħha.